Fl-2023 il-Ministeru għall-Politika Soċjali ħareġ 100 miljun euro iktar f'benefiċċji soċjali meta mqabbel mas-sena 2022. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali Mark Mussu spjega li dan huwa riżultat fost oħrajn ta' żieda ta' 12 euro u 50 ċentesmu fil-ġimgħa fil-pensjonijiet, l-aġġustamenti fil-pensjonijiet tar-romol, il-bonus għall-loli tal-ħajja, iż-żieda fiċ-Children's Allowance u twessih tal-in-work benefit tal-familji. Is-Sur Mussul qal li għal din is-sena l-investiment fil-benefiċċji soċjali se jkompli jiżdied minħabba li fost oħrajn il-pensjoni din is-sena żdiedet għal 15 euro fil-ġimgħa u l-benefiċċji ta' Children's Allowance se jiżdied b'250 euro għal kull wilt. Waqt li elenka żidiet fil-benefiċċji soċjali, il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal li dan ifisser li f'10 snin in-nefqa soċjali żdiedet b'705 miljun euro. Il-Ministru Falzon tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jkun ta' spalla l-pensjonanti u l-familji kollha.